Kostantinu l-Kbir, ġid jew ħsara għamel il-Knisja. Hekk l-istorja diviża fuq dan il-bniedem, xi kontribwixxa verament għall-iżvilupp tal-Knisja Kattolika. Hekk fit-tfulitu żgur li ra x-xhieda tal-martri u dan ħalla impatt kbir fuqu. Daħal fl-armata u segwa l-missieru fil-karriera militari. Hekk missieru kien responsabbli minn dik iż-żona tal-Imperu, il-Galja u l-Brittanja. Mal-mewt ta' missieru bniedem li kien iżomm twemmin falla wieħed, mhux falla tal-insara, imma twemmin monoteistiku. U dan żgur ħalla influenza fuq it-tifel. Mal-mewt ta' missieru s-soldati jażlu lilu sabiex imexxi l-armata. U hekk sab lilu nnifsu f'post ta' tmexxija hekk wieħed mill-erba' mexxija ta' dan l-imperu. Mument deċiżiv fl-istorja ta' dan il-bniedem u meqjus ukoll mument deċiżiv anke fl-istorja tal-Knisja hija l-battalja tal-Ponte Milvio. X'ġara dakinhar verament? X'biddel il-ħajja ta' Kostantinu? Nistgħu norbtu il-bidla f'ħajtu sempliċement ma' dan l-avveniment? L-għadu tiegħu Massenzju li kellu taħt idejh in-Nord Afrika u naħat isfel tal-Italja wasal sal-Belt ta' Ruma. U hemm il-forzi ta' Kostantinu u l-forzi ta' Massenzju jiltaqgħu fuq Ponte Milvio. Li din il-battalja deċiżiva hekk, waħda mill-ħafna battalji ta' żmien imma li kellha tidħol fl-istorja propju nhar 28 ta' Ottubru tas-sena 312. Hekk l-istoriċi tal-Knisja, Lattanzju u Ewsebju li jikteb il-ħajja ta' Kostantinu, jgħidilna li Kostantinu kellu dera. X'dera kellu Kostantinu? Għandna numru ta' verżjonijiet ta' dak li ra, uħud minnhom miktuba numru ta' snin wara. Lattanzju l-ewwel wieħed li jagħtina r-rakkont jgħidilna li Kostantinu f'ħolma ra sinjal tas-salib u l-Kristu jgħidlu sabiex iqiegħed dan is-sinjal fuq l-elmu u fuq qudimnet tal-battalja. Kostantinu għamel dan is-sinjal u dakinhar ir-rebħa kienet tiegħu. Li nafu li meta Kostantinu daħal f'Ruma u ħada taħt idejh allura, hekk ma kienx lest isegwi r-riti pagani li s-soltu kienu jagħmlu f'każ ta' vittorja. B'xi mod beda jattribwixxi din ar-rebħa lill-Alla tal-insara. Allura kien dan l-avveniment li biddillu ħajtu, hekk ma nistgħux ngħidu fiċ-ċert, żgur li kienu numru l-influenzi li influenzaw. Żgur id-deċiżjoni tiegħu kienet anke motivata minn raġunijiet politiċi. Hekk l-imperu maqsum tal-inqas f'erba' partijiet, hekk kellu bżonn xi ħaġa li terġa' taqdu. U Kostantinu fehem li l-Knisja propju bil-mod kif kienet mifruxa setet tkun dik il-forza li tgħinu jaqgħad dan l-imperu. U x'inhu xi tip ta' bidla sseħħ fil-ħajja ta' dan ir-raġel u din tinfluwenza l-istorja tal-Knisja. Jiġi marbut ma' dan ir-raġel il-famuż hekk imsejħ Editt ta' Milan. Hekk ngħidu biċ-ċar li dan ma kienx editt imma kien sempliċement laqa bejnu u bejn Liċinju, hekk il-mexxej ieħor tal-imperu, issa l-imperu kien f'idejn daw tnejn min-nies li seħħet ġewwa Milan fis-sena 313, ġifieri sena wara li Kostantinu kellu din ir-rebħa fuq Ponte Milvio fil-bib ta' Ruma. U ġie miftiem f'dan il-laqgħa. Hekk nafu l-insara diġà Galerju ta' sentejn li ta' qabel kien wiegħed li jagħtihom xi forma ta' tolleranza, xi forma ta' libertà tal-kult. Missa Kostantinu Liċinju jiddeċiedu li biex l-imperu verament ikun maqut, meħtieġ li jirrispettaw il-libertà tal-kult ta' kull persuna tal-imperu, jiex pagana, nisranija, jew tħaddan li ma tħaddan reliġjon oħra. Kostantinu ma jqafx hemm imma jibda jieħu azzjonijiet li jiffavorixxu l-kobor u t-tifrix tal-Knisja Kattolika. Mill-ewwel jintervjeni, pereżempju fi kwistjonijiet f'Kartaġni fin-Nord Afrika, u hemm jieħu provvedimenti favur il-kleru. Jordina li l-proprjetà li kienet ġiet konfeskata lill-insara fi żmien persekuzzjonijiet tingħata lura lilhom. Kif nafu b'dan il-ftehim li seħħ f'Milan? Hekk nafu minn żewġ ittri, waħda li ħarġet minnha komedija minn idejn Liċinju u l-oħra ittra diretta lejn il-Palestina li rakkontaw dak li seħħ din l-okkażjoni ġewwa Milan. X'azzjonijiet jieħu konkreti Kostantinu li jiffavorixxu t-tixrid ta' kultura nisranija. L-ewwel nett Kostantinu li fehem li f'din il-Knisja kellu s-saħħa li jaqgħad l-imperu f'mument fejn fil-Knisja bdiet jinqalgħu ħafna kwistjonijiet teoloġiċi, mod partikolari il-kwistjoni Arjana. Arju kien assis li ċaħat id-divinità tal-Logos. Kostantinu żgur fuq il-parir ta' numru ta' sfijiet, fehem il-bżonn li jiġbor il-Knisja f'konċilju sabiex jiddiskutu
il-kwistjonijiet teoloġiċi li bdew jimbtu f'dan iż-żmien. Anke f'dik kien hemm raġuni politika għaliex ma setax Kostantinu issa li kien qed juża is-saħħa tal-Knisja li bdiet tinferex bħala forza li taqgħet l-imperu issa jkollu Knisja li hija mifruda fiha nnifisha. Ma xi provvedimenti oħra konkreti jieħu Kostantinu biex jiffavorixxi il-konverżjoni tas-sudditti tiegħu għall-Kristjaneżmu, biex jiffavorixxi din il-libertà ta' kult li issa kien tali l-insara. Jekk mhux biss ordna li l-proprjetà tintraddilhom lura u jintervjeni anke f'kwistjonijiet, pereżempju bejn id-Donatisti u dawk li ħadnu l-fidi ortodossa fuq min kellu dritt jieħu lura din il-proprjetà. Imma jintervjeni wkoll b'liġijiet li jispiraw ruhom minn spiritu evanġeliku. Pereżempju, jekk jieħu provvedimenti biex jibda jitħares il-jum tal-ħadd bħala jum bla xogħol, jekk jintervjeni favur dawk li kienu fl-iskjavitu u jordna ma jibqgħux jiġu stampati fuq wiċċhom, jintervjeni wkoll favur il-kleru f'kwistjonijiet ta' taxxa u anke billi jeħlishom minn ċertu irwoli oħra ta' servizz fl-imperu. Mod ieħor kif Kostantinu jiffavorixxi l-iżvilupp tal-Knisja Kattolika huwa billi jintervjeni għall-bini tal-knejjes. Għandna verament hawnhekk politika tal-mod kif jinbnew il-knejjes u f'liema postijiet. Politika li tgħin il-Kostantinu jieħu iktar saħħa. Mhux biss jagħti l-palazz tal-Lateran ġewwa Ruma lill-Papa, ma jintervjeni anke f'din il-belt biex jibni bażiliċi fuq l-Oqbra tal-Martri, mod partikolari fuq il-qabar ta' Pietru fil-Vatikan. Elena, ommu li żgur kellha influenza fuq din l-ġibda ta' Kostantinu lejn il-Kristjaneżmu, hekk tieħu fuq annifisha pellegrinaġġ b'xi mod anke biex tpatti għad-nubiet ta' bina u tmur fl-art imqazza u tieħu taħt idea il-bini ta' numru ta' knejjes. Fosthom il-Knisja tan-Nattività, il-Knisja fil-post fejn il-mulej tela s-sema u fejn għallem lid-dixxipli tiegħu it-talba tal-missierna u b'mod importanti wkoll u l-qudiem Kostantinu jkun preżenti għall-konsagrazzjoni tagħha il-Knisja tas-Santu Sepulkru tal-qabar imqaddes. Nafu li Kostantinu jħalli l-Magħmudija għall-aħħar żminijiet ta' ħajtu u meta fl-aħħar mill-aħħar jitgħammet minit isqof li ma kienx isqof li jżomm il-fidi ortodossa, imma kien isqof Arjan. Kif għandna nkejlu l-influenza li ħalla Kostantinu, l-marka li ħalla fuq il-Knisja Kattolika? Hekk fuq dan hemm ħafna kurrenti, naturalment, ħafna minnhom ideoloġiċi skont l-impożizzjoni tkun trid tħaddan. Hemm min jara fl-isforzi ta' dan ir-raġel li jaqqat flimkien l-imperu l-Knisja mod li jfaqqar ix-xhieda tal-Knisja, hekk rabta l-Knisja ma kellix bżonna. Min-naħa l-oħra żgur l-intervent tiegħu jiffavorixxi l-kobor tal-Knisja, il-konverżjoni ta' ħafna mis-sudditti tal-imperu u bil-mod il-Knisja Kattolika wara mewtu issir taħt Teodosju ir-reliġjon uffiċjali ta' dan l-imperu. Kostantinu nnifsu jirrispetta l-libertà tal-kult ta' kulħadd, jibqa' jkollu fost is-sudditti tiegħu kemm insara u kemm pagani, ma jisforza l-ħadd sabiex jikkonverti. Ma l-azzjonijiet politiċi tiegħu jekk jiffavorixxi kif diġà għedna l-iżvilupp tal-Knisja. Fl-evalwazzjoni ta' figura bħal Kostantinu ma nistgħux inkejlu bil-kejl ta' żmienna fejn tidħol relazzjoni bejn Stat u Knisja, imma rridu nipprovaw naqrawha b'mod l-aktar oġġettiv possibbli fil-kuntest ta' żmienu u narfu li kienu żewġ forzi kemm l-imperu u kemm il-Knisja ikkontribwew għall-iżvilupp ta' xulxin. Il-Knisja ma' żmien issir l-eredi ta' dan l-imperu, mod partikolari fl-Oċċident, u tikkonserva dak li kien baqa' mis-sistema Rumana li għadna ngawdu sal-lum fil-liġijiet tagħna, fil-kultura tagħna. Min-naħa l-oħra, naturalment, din il-bidla li seħħ dan ir-raġel u li komplet tiġi żviluppata minn dawk li ġew warajh għenet sabiex il-Knisja setet tinferex bil-libertà u hekk ta' tisaħħa l-azzjoni missjonarja tal-Knisja.